من بوست naħna. كيف احنا؟ alright؟ ولا سوا؟ شوف Wasalna fil-kamra tan-nar u wara li daqqejna l-qampina issa nibdew niltaqgħu mal-pirotekniċi. Kif drajtu wkoll f'dan il-programm l-ewwel persuna li nitkellmu magħha hija l-licensija dik il-persuna li magħha jdur kollox u jrid iddur ma' kollox ukoll. U fil-fatt hawnhekk għandna lil Matthew Falzon li nistgħu ngħidu hekk huwa l-faktotum hawn ġew u kollox jiddependi anke mill-tmexxija tiegħu wkoll. Matthew għadek żagħżugħ kemm ilek involut hawnhekk fil-post tan-nar u kemm ilek licensee? Licensee inni 4 snin u involut ħsebinni xi 8 snin 9 snin ninżel hawnhekk. L-ewwel ħaġa nirringrazzjakom tal-li ġejtu. Grazzi lilkom li lqajtuna. U inni 4 snin licensee. Kont ninżel qabel hekk da ma xi biċċa nar tal-art u hekk imbagħad dejjem. Jiġifieri inti bdejt minn nar tal-art. Mhux hekk bdejt nagħmel biċċa nar tal-art u hekk imbagħad niġi naqanejnhom u hekk. U mbagħad dejjem tibda tieħu interess fix-xogħol jibda jogħġbok u bad fl-2016 libt ir-rwol tiegħi fuq Horace Camilleri u ħadd. Allura kif bdejt interessa ruħek fin-nar għaliex il-festa fi ovvjament il-Knisja u l-armar tagħha intom għandkom il-fratellanza, għandek il-nar, il-banda, x'waslek biex tintrabat man-nar inti? Nifhem li sħabi kienu dejjem dilettanti tan-nar u jiena bla ma trid u għandi n-nannu tiegħi kienu wkoll dilettant u l-kuġin. Mela kif jgħidu d-dem jiġbed. Ekku minn tar-razza. Sewwa, meta tiġi biex tqassam il-programm tan-nar? Intom il-festa tiġi f'Ottubru. L-ewwel ġimgħa Meta jkun dak il-mument li tpoġġu bil-qiegħda flimkien u tgħidu isma' fadlilna sena qudiemna irridu nagħmlu dal-programm. U intom taħdmu għal hawnhekk biss jew taħdmu għal festi oħra? Le aħna tgħaddi l-ewwel ġimgħa Ottubru, nasfu l-għeliqi tagħna, nitilgħu hawnhekk u nippustjaw kollox u naħarqu l-ewwel il-faħam u żarġun ta' dwili biex ikollna l-porvli u naraw x'ħanagħmlu maintenance l-ewwel biċċa xogħol qabel ma naħdmu n-nar. U mbagħad infasslu laqgħa dejjem naraw kif ħanitqasmu, naraw x'ħanagħmlu xogħol għal barra, ovvjament trid tagħmel xogħol għal barra biex tkopri l-ispejs għall-festa tiegħek, naraw x'ħanagħmlu xogħol għall-festa tagħna. Eżempju jekk kummili ta' kaxxi nibdew għaddejjem bil-lunch, kulħadd jitqassam jieħu dik il-biċċa tiegħu u niftehmu bejnietna. Eżempju kan nimlew ta' barra u li għandna l-festa u dejjem mixjin pass. Qoltelen tal-ewwel murtali tal-festa qoltelen ma ta' barra b'kollox dejjem għaddejjin. Bħala programm kif jiżvolġi hawnhekk il-ġimgħa tal-festa? Li huma ġranet li taħarqu fihom? Tlieta jkun ħruġ minn niċċa, noħorġu l-vara, u mbagħad naħarqu l-ħamis. Ovvjament fil-għodijiet fit-8 fl-ofsena flaxijiet u l-ġimgħa u s-sibtu l-ħadd. Sibtu l-ħadd. Ovvjament il-ħarqa kbira il-ħarqa tkun is-sib bix-show. U nar tal-art? Nar tal-art jkollna x-show l-murtali tradizzjonali u jkollna l-piro mużikali mal-mużika. Tajjeb, illum il-volontarjat sar problema. Ħafna jgħidulek diffiċli biex issib in-nies hawnhekk il-konkurrenza kif inhi. Mhux ma nkunux ta' fil-weekends dak nitlaqgħu ma nkunux in-nies li tgħid nkunu dejjem dawk it-tużana min-nies u hekk. Nqasmu naqra u mbagħad mhux kelma ħażin u x'hekk il-good jara ħażaj. U ġieli matul ġimgħa nkunu 5 ta' hekk ta' ġifieri dejjem l-istess. Nimmaġina kważi titla' kuljum hawn inti. Kuljum rabta ta' kuljum. Tajjeb, Matthew, jiena nirringrazzjak aħna issa se nkomplu wkoll niltaqgħu ma' iktar pirotekniċi, però se waslulkom l-ewwel feature fil-programm tagħna. Il-feature li se jwaslilkom l-istorja ta' din għall-Kamra tan-Nar. Il-festi Maltin u n-nar huma sinonimi mal-gżira tagħna u s-Soċjetà Filarmonika La Stella mhijiex eċċezzjoni. Fera oħra fih dan is-Soċjetà Filarmonika La Stella hija l-Fera tan-Nar bil-membri tagħha fil-kumpless La Stella Fireworks Factory. Din il-fera taħdem fuq bażi volontarja u taqa' totalment taħt id-direzzjoni tal-Kumitat Ċentrali tas-Soċjetà La Stella. Kull sena La Stella Fireworks Factory tħejji programm u spettakli pirotekniċi mill-isbaħ kemm għall-festa prinċipali tal-Madonna tar-Rożarju kif ukoll għal numru ta' festi oħra madwar Malta u Għawdex. Id-dilettanti tan-nar fih dan La Stella Fireworks Factory ilhom jipprattikaw u jħejju n-nar għall-festa sa mill-bidu tas-seklu 20. Fi żminijiet oħra kienet normali li d-dilettanti tan-nar jaħdmu n-nar tagħhom fl-għeliqi jew f'xi dura jew f'xi razzett. Però meta dan in-namur għan-nar qabad kull ma jmur jikber u l-liġijiet tal-pajjiż aktar ifformalizzaw ruhom, is-soċjetà ħasset il-ħtieġa li tinvesti fi proprjetà u għalhekk tibni fabbrika tan-nar kif kien xieraq. Dan seħħ nhar it-13 ta' April 1986
fejn inxtrat 14 tomna art minant il-familja Barbara fl-inħawi magħrufa bħala Tarazzat li jiġu bejn il-Gudja u Ħalfar. Dan il-kumpless tan-nar imbena kollu kemmu mill-istess dilettanti u soċi volontiera tal-imsemmija soċjetà u tlesta fl-1988 fejn għall-ewwel darba kien ġie fabbrikat in-nar għad onur il-festa tal-Madonna tar-Rożarju, propju sabiex jitfakkar iċ-ċentenarju ferm importanti tal-fratellanza tas-Santissimu Rożarju tal-Gudja, feluq l-400 sena mit-twaqqif tagħhom. U dan immarkaw wkoll dana iċ-ċentenarju il-bini tal-kumpless tan-nar. Il-membri tal-Stella Fireworks Factory ipparteċipaw f'numru ta' konkorsi lokali b'riżultati tajbin u sodisfaċenti kemm fin-nar tal-art kif ukoll fin-nar tal-ajru. Matul is-snin, la Stella Fireworks Factory irnexxiela tibni isem fil-qasam pirotekniku lokali permezz ta' diversi unuri fosthom fil-Festival tan-nar tal-art mekkanizzat fl-2009 u fil-Malta International Fireworks Festival kemm fl-2010 u anke fl-2011. Kif ukoll b'żewġ Malta Records, wieħed fin-nar tal-ajru fl-2015 u 16 u ieħor fin-nar tal-art, illi dawn għadhom jgħoddu fis-seħħ sal-ġurnata tal-lum. Dan il-kumpless dejjem tħaddem fuq bażi volontarja mid-dilettanti tan-nar Gudjani, ir-Rużarjanti, u sa ma twaqqif tiegħu kellu 4 licensee illi mexxew dan is-sit. Dawn huma Francesco Aġus, Anthony Saliba, Horis Camilleri u attwalment Matthew Falzon. Ċertament, illi s-soċjetà tibqa' grata lejn dawn il-persuni kollha li ħadmu sabiex ipaxxu l-entużjasti tan-nar permezz tas-sagrifiċċji u x-xogħol sabiħ li jħejju. Ħidma ma taqta' xejn, ħidma li timmarka wkoll suċċess fil-festa għad onur is-Sultana u l-Madonna tar-Rożarju. Wara dak il-feature marbut mal-istorja tal-Kamra tan-nar tal-Madonna tar-Rożarju fil-Gudja nkomplu u nibdew niltaqgħu ma' aktar pirotekniċi illi kważi qattaw ħajjithom hawnhekk dawn u jqattaw ħajjithom sabiex intkom id-dilettanti tan-nar tkunu tistgħu issegwu titpaxxew b'dawk li daw id-dilettanti jaħdmu matul is-sena kollha l-hemm staġun u x'hekk ton. L-hemm sajf, l-hemm xitwa, dejjem għaddejjin kif aħna ton. Merħba lilek waqt il-programm pirotekniċi. Grazzi tal-li jgħidu. Hawnhekk qegħdin naraw fetħiet u x'hekk daw. Ftuħ tal-murtali tal-lob. Għax issa jienu Brian ftuħ u beraq u murtali tal-lob u murtali tal-kulur serna narfu mhux ħażin. Hawnhekk qegħdin naraw fetħa. U x'hekk? Dina fetħa 4 sejjes, dan qed nipprova naqqa' tal-murtal wieħed. Meta ngħidu fetħa 4 sejjes, xi jkollha differenti? Għaliex tkun magħmula b'mod differenti? Ikollok il-baraq għal kull ħoss li tkun trid. Mbagħad għandek pereżempju taqta' itnu bl-immosjar bil-porfli u bil-lazzijiet fejn ikun hemm bżonn. Sewwa. U dawn allura hawnhekk qegħdin naraw mimli. Ejwa, di lesta joqqos għall-porfli u l-baraq ġewwa. Sewwa, ġifieri hawnhekk qegħdin naraw id-dawra tal-ġemp li daw huma. Inti hawnhekk għandek ir-raba' ħossijat taħt. Sewwa. Tielet ħossijat fuqu. Infatti jekk qed naraw jidhru differenti. Għalhekk qedlek. Mbagħad tilab bil-mosjar u bit-tempijiet. Sewwa. Għandek ir-raba' ħossijat taħt, it-tielet ħossijat fuq it-tieni u mbagħad l-irqiq jiġi ġol porfli l-ewwel ħoss ġewwa. Sewwa ġifieri ġewwa dan irid jintela bil-porfli u mbagħad posti dak il-baraq hawnhekk ħajjiġi l-ewwel ħoss. Meta tngħidu l-porfli ġifieri it-trap l-iswed. Il-porfli jkun hemm keskes biex inti malli jieħu t-temp tagħha di taqsam u jwaddab il-baraq kif suppost fil. U allura dak li naraw flajru huwa id-dawra id-dawra. Dak li pussjar li qed tara hemmhekk dement li x-xogħol joħroġ sewwa jkun ippussjar ġol ajru skont il-sejjer. Aktar qabel kontent insaqsik, dejjem naraw il-murtali b'dan il-mod, però meta qegħdin naraw imbagħad jiġu ppostjali b'tali mod illi ma jqgħux, sintendi. Ovvja, jiġu sodi. Għaxu għan kammu t-taqqa tat-tir. Ekket naraw aħjar, ġifiri hawnhekk qegħdin naraw il-qsim huwa fażi kollha differenti. U jkun għalih, pereżempju din 4 sejjes u msielet. Din 4 sejjes baraq waħedha. Ġieli jkollok 5 sejjes u msielet, jkollok mota 3 u msielet, 4 u msielet, 5 u msielet. Dejjem il-fatħa tiġi kbar minn din.
Ekku. Dejjem għandek ħożżajjer fuq barra. Mbagħad dan huwa jintela bil-porvli kif qegħdin Mbagħad ngħidu. jintela bil-porvli tagħmlu t-temp, it-timing, jintela bil-porvli jingħalaq, jintrabat, jinkolla ruħu, jiġu qsim għalihom differenti, kollok il-bomba ta' wara ippjanata li skont it-temp tal-li tkun trid, u mbagħad tabba timmonta meta jkollok ikxol inkollat. Timmonta ġifieri din nitkellmu Twaħħal fatħa moħra biex il-murtal jiġi. dinja fetħa. Dik fetħa. Dinja fetħa. Ġifieri dajret jiġi murtal minn dawk il-kbar li Mbagħad naraw għandek is-soltu. Dak jitlu fihom ukoll. Għaddew għalhekk jieħdu l-murtali tal-lob, għax bil-lob tibda u bil-lob tispiċċa. Ekku, u timbirek alla titilab mhux ħażin biex Dawn. tagħmel Iridu jiġu qabel daw. sewwa. Ġifieri inti meta qabad jaħdem il-murtal sew jitla minn ġekan jieħu t-tira tal-bera. Ekku. Mbagħad Tieħu jifqa' dejn, tieħu dejn minn ġu qasmalija, ħalli narawhom hekk. Ġifieri l-ewwel li jibdew ma daw it-tlieta. bit-tira qabel. Ekku. Ġo L-ewwel li fetħa barranija. Bat tieħu di bit-temp, di bit-temp, di bit-temp, di tistenna l-daw tieħu dejn, din tistenna l-di tieħu dejn, u mbagħad il-bomba wara. Mela ra fimtikx tajjeb. Ħajkollok fetħa vojta. Bdaw ġo fiha. Posti. ħadet di, ekku. Ħadet di, u mbagħad ħa nitkellem waħda għal bħalma tgħidu intom. Qasmet jew le. Mbagħad jibdew jieħdu dawk wara xulxin. Tista' tibda taħdem minna. Mela. Ġimgħa d-dieħla niġi. Kemm inġib daqsxejn liċenzja. Infatti Brian Xeba jisemmija l-liċenzja ta' ma nafx x'inhu ġej sal-aħħar ta' dan il-programm jien. Ton qed nara li trid lob biex tagħmilhom dawn għaliex bħal modin taraw kollox jiet ippustjat pulit, waħda vej waħda, kemm joħodlok ħin biex lesti murtal. Tagħmel ħin twela. Kważi assista tgħid lesti murtal għax inti għandek tittaħdem daw ġo din il-kamra stess. Taħdem straight tarġa. Per eżempju l-ewwel timra l-bera, mbagħad tagħmel l-emulsjoni, timmustruhom, tipprepara l-imsielet. Mbagħad U allura dan il-perjodu li tibda iddaħħal ġol fetħa, meta huwa hemm xi żmien partikolari, eżempju hemm xi temp li jgħinek, jew xi staġun li jgħinek. għal xogħol tal-beraq le kuluri iva. Imma x-xogħol tal-beraq m'hemmx dan. Inti meta taqbad tipposti għajt għandek 3 kwarti għar ma jmix xogħol lest. Għax għandek ix-xogħol lest ta' ġol fetħiet, kif tippostja kollox, tajt jien ħanala norbot u nimmonta. Ekku, aħna hawnhekk qegħdin naraw daw. Imma jekk niftħu dan il-bib, ikun hemm ammont sabiħ ta' nar ieħor illi daw jekk Alla jrid ingawdu. Inti ġeneralment biex taqqat murtal wieħed titlet qasmet u bomba. Mill-inqas jew ġiex qasmet skont tal-lub. Jiġifieri jekk ikollok għal 30 murtal titgħal ma jmija biex tinfatħa. Naħwa. Ara kemm trid ħin biex Bil-bomba titqatta ħin twila. Ton, grazzi ħafna ħadna gost Grazzi nitkellmu tal-li miegħek. ġejtu. Pjaċir tagħna li ġejna hawnhekk magħkom. Komplu waħdmu, komplu tpaxxuna. Grazzi. U dak li huwa s-sena tal-Piroteknika Maltija. Grazzi. Aħna nkomplu minn hawnhekk ħammorru ġo kamra flimkien ma' Brian fejn hemmhekk hemm żaru ħalli naraw żaru xi qed jipprepara għal festi li ġejjin. Ninsabu issa fil-maħżen fejn jaħdem hawnhekk il-ħabib tagħna Żaru Dalli. Nistgħu ngħidu hekk dal-maħżen diġà hawn xi murtali illi huma lesti bis-switt tagħna u l-kartun ukoll qed jiġi preparat issa minn hawn ftit ieħor Żaru jgħidilna naqra xaw jispjegalna x'inhuma dawn l-affarijiet. Sadattant Żaru qiegħed jipprepara wkoll in-niċċa u min jgħidilha niċċa di u min jgħidilha miċċa. Kulħadd jgħidilha kif irid hu. L-importanti li tagħmel xogħla sew għax fuqha jiddependi il-lob tan-nar. L-ewwel nett Żar, kemm ilek hemm ċappas għax nuża kelma Maltija mal-lob tan-nar. Issu minn dejjem kont naqra dilettant hekk għax xi minn tal-familja. Qed tifhem. Jien naħseb mhux naqra, laqiet hawnhekk u ilek is-snin. Ċanka missieri kien hekk ukoll bil-kamra tan-nar, kien self-employed tar-rasu. Sewwa. U hekk. U issa nfajna naqra hekk u kemm jitqatta sija ħina. U dejjem tagħmlu x-xogħol hawnhekk. Prova dejjem tagħmel xi ħaġa Alla ħjoru. U dejjem tistennew il-festa tal-Madonna tar-Rożarju. Ekku. Dik qabel kollox. Sewwa. Mela, hawnhekk qed naraw in-niċċa jew miċċa. X'qed tagħmel hemmhekk qed naraw ħafna biċċiet żgħar maqtalu l-biċċiet hekk ara biex il-ħabib tiegħi Matthew isallabhom. X'jiġifieri sallabhom? Jagħmilhom daw. Qed tifhem biex ikun jista' jagħmluhom. Sewwa. Sewwa. Qed tifhem. U nippreparalu. Jiġifieri hawnhekk meta tgħid ħansallabhom, tfisser li ħad tagħmel xi ħaġa tajba. Għax hemm barra meta tgħid ħansalla fil xi ħadd tkun iktar xi ħaġa ħażina. Issa x'qed narawk tagħmel iktar jiġifieri. Qiegħed inqattalu din niċċa minn hawn.
naqtaħħa hekk dal-qis, Sewwa. tifhem. Issa di tagħmlu intom hawnhekk. Ejja, imma mhux hawn nagħmluha di. Din nagħmluha fil-maħżel ieħor. Għandna wieħed li jkun jieħodilna ħsibu, U minn xiex tkun magħmula di. mit-tajjar, spaka, u porli. U porli. Mbagħad iċċabsuha tħalluha tinxef. ċabsuwa, jħalluha u jagħmilha bil-dijek bidejh. Mbagħad jagħmillek bħal dan eżempju jsallaba hekk Eħa, fuq xulxin, ejwa. jagħmilha tnejn kontrek u jorbotha U tiġi. jorbota biex tiġi hekk, biex imbagħad ovvjament il-tejja tejru xek, u jitla n-nar. Le, u mbagħad dik tidħol ġo di, ġo fija, għandha toqbaw, Sewwa. Mela. di, Għandu toqba. Di diġà rajna l-istruttura fi programmi oħra kif ikun il-kartun, u mbagħad kif jinbena murta wieħed fuq ieħor. Sewwa. U jidħol hawnhekk. u mbagħad dak jidħol hawnhekk u bej waħda oħra. Dax mortal, x'tibta mortal? Mhux di qasma ngħidula, Asma. tkun Ġifieri eżempju parti minn mortal. parti minna ħed. Dejjem jinbena wieħed fuq Wieħed fuq ieħor. ieħor, eżatt, Għadna eżatt. niftakru xi ħaġa, ġifieri. Tajjeb. Naħseb qed jiena wara qed noqorbu naqa' mhux ħażin għall-liċenzja. Milli ma rridu nibdew liċenzja normalment. Mid-diju minn għalija għaluli. Dejjem di. U l-iktar waħdu għalija lej. Lej. Aron, mid-diħa jkollna nibdew, ħejja. Issa, hawnhekk xaw. Daw skratax tal-Ispanjola, Diġà tqal dawx fihom ġu fihom. jkun fihom daqsxejn ramel żgħira taħt u takka. Tajjeb. U hawnhekk ġu fihom hawn xi ħaġa oħra. U mbagħad daw jippustjawhom hekk bil-bera, Ma dawra ton. dawra tontek, Sewwa. jitfawlhom il-porvli, għandna t-tembijiet hemm, dawk it-takkiet hemm mara. Din fil-kaxxa, Sewwa. Issa derridu naraw x'inhu ma attakki, għax dejjem insemmu attakki, u għadna qatt ma rajnihom. nġiblek it-temp minn hemm mara. Issa nuruh fl-aħħar, nuruh wara. Ndaħluha ġo fija, jkollha l-porvli hekk, Eħa. jorbtuha, nkullawha u U daw skrata x'inhu sa daw skratax tal-bera. U jkunu timlewhom bil. Namluhom it-tappijiet, sanna tat-tappijiet, waħlhom it-tappijiet, Daw huma tappijiet tal-plastik. tal-plastik hija, plastik daw. Ibe daw- Xabhom fit-tiner. Daw jinxtraw apposta. Għax illum tajjeb ngħidu illi forsi kontrarju għall-moddi għaw daqsxejn kumdita li ċertu affarijiet tista' tixtrihom mhux bħal qabel tittamel kollox inti. Bil-soltu kunu għodu nibormuhom jahna bidejna. Fil-fatt kien hemm ħabib tiegħi li huwa wkoll mitħlasew tal-piroteknika għalli dal-aħħar għalli għandna ċans anka il-berqa nixtruha minn x'imkien għalli għax kieku tittamel dawk il-beraq kollha mhux ċajta. Iktar spejjes u hekk iktar tifhimni allura. Għax is-soltu nibormuhom jahna u hekk issa dawk tixtrihom. Mhux hekk, mela ħanpoġġu kollox hawn f'postu għax l-iktar ħaġa importanti f'kamra tan-nar hija li tħalli kollox bil-galbu u nadif. Issa jekk inti hemm xi ħadd Jena smajtu jisemmi t-temp, għax Sawa. s-sir li sirna nifmu. ekku. Ġibtlek il-temp hija. Jinku ħanejdlek b'nazzillu. Issa dara fejt jitwaħlu, Ekku. tajjeb, ħalli qabel nitilqu Da beħa nagħmluh. Mela dak, jahna konna t-nejdu. Grazzi, ja? Grazzi. Da t-nejdu, ikollok il-bera għaw, kollu zewġ rundani, ġifiri jitħlu 7 u 7. Żewġ rundani. Bera. Rundani ġifieri hija Dawra dawra u ta' dawra. berqa. Mela. Meta għandek il-berqa u kif qegħdin taraw ippostjata waħda fej waħda u tifforma ċirku tont, mela dik jgħidula rundana. Jena kien sobu. Tallimna xi ħaġa oħra. Mux kullħat l-istess. Umbat ovvjament Mbagħad titfa' l-porvli fin-nofs, sewwa tifhem, u ddaħħal it-temp hawnhekk. hemmhekk. Hekk tajjeb. Sewa. Mbagħad jintrabatu. U dawn immaġina xi kaxxa jiena jkun. Tal-Ispanjola, ngħidu l-Ispanjola. Li normalment jew tkun kaxxa tal-ħruġ, jew xi kaxxa. Jew transalazzjoni, ħarqa fejn tridu. U għaw minħobb jagħmilha bil-beraq tal-kuluri u hekk. Tajjeb. Jiena nirringrazzjak. Aħna se nkomplu bil-programm tagħna, ħanaddu għal-feature li jmiss puro tajjeb ngħidu li l-ħabib tagħna għadda mill-eżami 100% x'qabel beda kien eċitat ħafna. Għalilna li disa tkun ħaġa impossibbli għalih imma mela jien naħseb iktar diffiċli li jiena waru nġibu l-liċenzja milli inti tagħmel l-intervista. Grazzi mill-qalb. Thank you very much. Grazie.
Wara dak il-feature marbut mal-preparamenti li l-pirotekniċi f'din il-kamra, f'dan il-kumpless tan-nar, jagħmlu ftit jiem qabel il-festa tal-Madonna tar-Rożarju, inkomplu nitkellmu ma' aktar pirotekniċi li nsibuhom hawnhekk għal kwiet tranquillità, xi kultant nisimgħu ħost ajruplan tiela u ieħor nieżel, però ġedaw il-kmamar issib pirotekniċi li kif qedtilkom jaħdmu waħedhom għallena u xek Horis, kif aħna Horis merħba lilek. Hawnhekk inqattaw il-ħilli Berutan aħna wara l-ġurnata tax-xogħol il-biċċa kbira il-ġimgħa kollha għall-Kamra tan-Nur b'xi naqaġlit mal-mara jew ma tal-familja għax dejjem isibu n-nuqqas tagħna u dejjem ma għamiltlix dik u ma għamiltlix l-oħra imma s-serenità li nsibu hawnhekk ma nsibuhom kien iżjed. Aħna jien Brian għamilna sajf sħiħ nduru t-mamar tan-nar u kważi dik li tiddomina. Il-ħemda, it-tranquillità u rrid ngħid il-paċi li jkun hawn għaliex dawk li jaħsbu li f'kamra tan-nar hemm il-periklu għaliex qegħdin f'kamra tan-nar. Però u x'inhu nordu għonie. Ekku, però dik li għana li ssib hawnhekk nasal biex ngħidha ma ssibhom kien iktar. Ekku. Diment li tkun tim tajjeb. X'qed tagħmel hawnhekk, Horis? Hawnhekk għandna naqa' bukketti tal-kulur tal-kaxxin furnali qed nagħlquhom biex forsi kif bambin irid jekk jibqgħu għaddejjin kif huma l-affarijiet ikollna naqax naħarqu għall-festa u mbagħad li ma jinħaraqx jibqa' s-sena d-dieħla jew għal meta du. Imma nippreparaw naqa' biex ikollna xi ħaġa preparata għall-festa. Imma meta ngħidu bukketti? Forsi tfissrilna tal-kaxxi infernali dal-bukketti għal dal-kaxxi infernali u tal-kulur. Il-kulur ġifieri Ejja, tal-kulur. U daw dejjem bħalma huma l-oħrajn bid-daqs qed nassumi. Mhux hekk daw tat-tlieta huwa x'imbagħad ikunu jagħmlu tal-erba' u tal-ħamsa u hekk. Imma daw tat-tlieta. U xi kulur partikolari qed tagħmel inti? Daw il-vjola l għandi f'idejja. Il-vjola. U qed nitfalhom naqa' ċentru isfarġa fihom. Mbagħad titfalhom it-temp? Iva tembijiet għax aħna għandna naqa' sistema li t-tembijiet nagħmluhom kargati wkoll tal-kaxxi infernali għax ma tarax dak in-naqa' xogħol tiela minn taħt hekk jista' Ġifieri dak in-nar li naraw tiela. Dak ikun it-tempi qed jieħu ftit. Issa hawn min jagħmel ngħidu aħna n-niċċa tal-lazz għall-kaxxi infernali. Imma aħna nieħdu naqa' xogħol iżjed u nagħmlu tembijiet ikkargati. Ġifieri x-xogħol jieħdilna naqa' xogħol iżjed. Imma waqt li tinħaraq ix-xogħol tapprezzah ukoll ta' dak. U jagħmel differenza wkoll għas-sempliċi raġuni li peress li intom il-festa ma tiġix fis-sajf u allura tiġi f'Ottubru. Il-temp ikun il-ġurnata tkun diġà tidla allura dak huwa dak li jagħmel ix-xogħol jidher tiela minn issa. Ekku, jiġifieri aħna anke meta niħarqu l-kaxxa tal-ħruġ, normalment it-temp ikun bada idallam allura jagħmlu ambjent huma u minn ġal-kalnej tal-kaxxi infernali. Prosit Horis, aħna ħalluk tfellel issa u x'hekk jgħidu. Ekku. Qed nitalmu jien u Brian qegħdin nitalmu ta' vera. Għamilna sajf sejħ nduru kmamar tan-nar. U tapprezza x-xogħol li intkom tieħdu. Sabiex fl-aħħar mill-aħħar aħna nitpaxxew b'dak kollu li tagħmlu intom. Horis, grazzi ħafna. Nawgurawlek aktar ħidma, aktar tranquillità u aktar xogħol f'din il-kamra tan-nar. Grazzi lilkom. Flimkien ma' Horis ħanħalluh jaħdem fil-kwiet qed issa ħammeddu daqsxejn dejna aħna ta' wkoll ħalli naraw l-esperjenza ta' Horis flimkien ma' daw il-pirotekniċi nkunu nistgħu naqsmu wkoll magħkom it-telespettaturi tagħna. Inkomplu bil-programm pirotekniċi. U wasalna għall-intervista li tlaqqana mal-anzjan. Nistgħu ngħidu hekk waħda mill-intervisti li verament nieħu pjaċir nagħmel. Kollhom kif qed taraw f'idi jiena rnexxieli nabbi kif jgħidu il-Maltin, għaliex għandi daqsxejn ta' Spanjola f'idi żul minn hemm. U miegħi għandi lil-Ġanni illi nistgħu ngħidu hekk dilettant sew tal-Ispanjoli, hawnhekk għandu naqra mhux ħażin għall-kaxxa u ħdejh ukoll hawnhekk x'għandek Ġanni? Il-porfli. Porfli tiri. Mela hawnhekk għandna daqsxejn il-porfli ġol barmi. Mela, l-ewwel net kemm ilek involut fil-Kamra tan-Nar? Minn meta kont żgħir kont imur minn missierin dallek il-kartell għall-lottu, illum ħalliena vordieri, kienu jagħmlu ridiedem. Jiġifieri hawnhekk għal darba oħra qegħdin naraw illi l-missier influwenza l-liben. Tidher li ġod il-Kamra tan-Nar di kienu hawn ħafna li ma teżistix kienet. Kienu qabel kien jaħdmu ċark Muammar hekk, kienu ċertu jgħidulu lili, jiġi tziju ta' Horis, forsi Sewa. tofu.
kien jagħmel nur tal-art, u kum juqgħod jirbutlu, u jien nkolla u missieru jdallek għal-punt ma jidħlux in-nar. X'kemm kellek età dak iż-żmien? Kan kalli kont naħrab illum biżda 6 snin. Umma kienet tgħidlu xejn ommok il-missierek. Biex tagħmel li naħrab ilha mid-dor u mur fejn missieri kont. Tajba wkoll. Waħda. Umbagħad. Xiex dilettant hekk u bqajtek. Umbagħad imbenaw, niftakru bada ma kanaw xejnaw. xtaqtek tispjegalna naqra kif kien hawn qabel. Hawnhekk xahar kien, xahar kullu. Kien xahar kullu, nirringrazzja ta' qabilna li xtrawna l-art, għandna palazz, fejn nduru, forsi tlajt lan fuq, għandu 98 raba. Kemm? Xi 98. 98 raba, bidik Alla. Nirringrazzja l-Alla, nirringrazzja x-xjuħ ta' qabilna li xtrawna dil-biċċart, għax kienu qabdu jirreportaw kun naħdmu ċark Muammar, u xtrawna dil-biċċart. Nirringrazzju da x-xjuħ ta' qabilna. U kemm tqatta ħin hawnhekk bej wieħed ieħor? Ġruen, se jiġi naqatta. Jkun hawn license ġruen naqatta. Tiġi minn filgħodu. Nitlaq id-dar u neġa niġi. Mhux hekk. U fimni hawnhekk m'hawnx bot mill-gudja ġifieri. Però dejjem issib xi ħadd titiklift. La, nsuq. Issuq inti wkoll, mela iktar ħafif biex tiġi hawnhekk. Hemm xi festa li tibqa' tiftakar hekk tgħid isma' dil-festa ġennenna l-Malta jew għamilna ħoss jew ġew ħafna nies għaliha. Għandek tifkiret kbar. Il-festa qomet kemm il-bnina il-Kamra tan-Nar. Sewwa. Kibret il-festa. Kemm il-intqajna il-gajta. Kibret qabel kien hemm xi ħaġa żgħira, iktar jgħidu rużuri kien xi kaxxaw hekk. Ma kenniex fejn naħdmu. Imma di sabiħa, ja? Dejtu datu attenzjoni. Jiġu jgħidu l-użarju. Wara l-Madonna u waqt l-rużuri kien jieqaf in-nar. Jieqaf. Imma kienx ikun hawn dik in-nar pa middin nagħmlu hekk dal-ħabtiet. Ġifieri tajjeb ngħidu illi għal min jikkritika lil dawn in-nies tal-festa, speċjalment il-pirotekniċi wkoll. Dawn huma nies illi mhux biss huma dilettanti tan-nar, imma huma devoti kbar tal-Madonna f'dal-każ tal-Madonna tar-Rożarju u li kieku ma tkunx li mħabba lejn il-Madonna u lejn il-festa żgur li ma tiġix taqgħod ġranet bħalma qed jagħmel Ġanni. Fl-aħħar Ġan xtaqtek tispjegalna naqra x'qed tagħmel. Trid nur tittiri il-kaxxa. Issa meta tgħid tetta tittira x'aħna ħafna mit-telespettaturi tagħna ma jkunux jifhmu daqshekk. Spjegalna naqra x'għandek ħdejk l-ewwel. Din Spanjola. Nitfara t-tejr, nalaqa mirbuta, u mbagħad nikkumlikaw biex titla kaxxa. U titla kaxxa. Ġifieri probabbli din ħad tkun qiegħda jew f'xi bidu ta' Marċ, jew fl-aħħar ta' Marċ, jew ħerġa l-Madonna, jew dieħla. Insomma, affarijiet bħal dawk. Tajjeb. Il-qofol nistgħu ngħidu hekk. Din li għandi fidejja tinħala bil-lejla tat-titanium. Sewwa. Tat-titanium, mhix bajda. Issa, u mbagħad dak il-porf li għal fejn qiegħed hemm. Biex jitallu. U timla hemm ġew. Nitfew hawnhekk. Eħa. Nagħmlu hekk. U torbot. Nirtu hekk. Jiena da x-xogħol tal-ispak fejn jidħol in-nar jien meraviljani. Kulħadd għandu sena kif jorbot. U naħseb qed tindunaw ukoll intom x'paċenzja trid biex tagħmel il-lob tan-nar. Dedikazzjoni kbira. Imbagħad jiġu mal-mazz. Sewwa, il-mazz huwa da. Doku, ta' 25. Mela l-ewwel kellna Spanjola, u issa għandna mazz Spanjoli. Wara. Ovvjament imbagħad għandna għandu nniċċaw x'hekk u tarma waħda wara l-oħra. Ġo kanni żgħar. Ċerkalli tlieta. Tajjeb wis. Mela Ġan jiena nirringrazzjak, nawguralek ħafna iktar omor ħadd kompli tagħmel ħafna iktar kaxxi Spanjoli. Issa spiċċat mix-xogħol, U mela sewwa tagħmel, il-bambin miegħek. Nakum ukollu. Jalla tgħaddi din marda forsi naħarqu U mhux hekk. Il-Reżulju tħaresna minna. Nittamaw, ħalli nerġgħu Law niġu. tħaresna minna minn din marda. Ħanerġgħu niġu għan-normali. Mhux hekk. Grazzi. Mela aħna minna ħatana ħanaddu għal-feature li jmiss fej sa naraw il-ħruq tan-nar li jkun hawnhekk fil-festa tal-Madonna tar-Rożarju fil-Gudja.
Pirotekniku ieħor hawn mill-Gudja li ilu kif qalilna 21 sena żgur hawnhekk din il-kamra tan-nar huwa Rocco Barbara. Ġifieri Rocco huwa enċiklopedija oħra ta' informazzjoni fejn għandha x'taqsam din il-kamra tan-nar. Rock, kif dejt titlalaw fuq inti? Qabel kien bida jkun jitla l-post, kont niġi hawn. Ġifieri hawn tiftakru tiela int. Ej. U batti irħarja biex naħdem. Biex taħdem. Missieri kien dilettant ukoll. Mela hija. Bħal ma qol missier ħareġ liben. Issa kif tiftakara il-festa tal-Madonna tar-Rożarju inti kif rajta tinbidel u tikber? Min sena dejjem tinbidel kienet. Jien niftakara kont għadni żgħir. Ftit kien hawn jiġifieri nhar tal-art u hekk. Jien ħaqtu n-nhar tal-art jinħaraq wara l-iskola. Ftit żgħir. Però issa l-affarijiet dejjem jikbru u jiżdiedu. Xtaqt nistaqsi, kattilna għaliex naħseb inti tista' tgħidilna ħafna iktar. U din ħobb nistaqsija il dawk in-nies li jkunu jiftakru l-post tan-nar tiela. Nimmaġina l-ewwel darba li ġejtu hawnhekk. Ħlif raba u blat bħalma hawnhekk naħseb ma tiftakarx. Tirrakkuntalna naqra il-proċess jekk is-sagrifiċċji li saru biex inbedna dal-post tan-nar. Kulħadd kienu bil-fatturi. Daqqa inġibu xi vjaġġebel hemm daqqa naqas karżument hemm. U Dejjem tiddobba. Niddobba u tiela. U talax imbirikalla u kmamar mhux ħażin madwarna post tan-nar sabiħ. Hemm xi nies li tiftakar forsi llum m'għadhomx magħna li tgħid isma' jiena ma' daw tlajt, ma' daw ħadd il-mamudija. Il-biċċa kbira niftakar xi erba' ma qishom ma baqgħux jitilgħu. Allura iktar missierek u xejn. L-iktar missierek mela. Missieri fi żmien ilu ħafna li qataw in-nar u Tajjeb, jiena nirringrazzjak. Inti qalu li l-involut sewwa fil-nar tal-art. Nar tal-art. Il-ħarqa tagħkom issir dejjem lejlet il-festa. Kemm qegħdin nies taħdmu fin-nar tal-art? Ġieli ma midinx ħafna imma din kalkolazzjoni ta' 6 sena. U qed jgħinilli. U mhux hekk. Grazzi ħafna Rok, nawguralek. Għanamlu hekk għax issa hekk nistgħu nagħmlu. Aħna nkomplu bil-programm pirotekniċi, nkomplu niltaqgħu ma' aktar pirotekniċi hawnhekk fil-Kamra tan-Nar tas-Soċjetà Filarmonika l-Estella jew aħjar tal-Festa tal-Madonna tar-Rożarju. Grazzi Brian, ġejt in-naħa l-oħra tal-kamra, ma' ġembi aktar pirotekniċi li jaħdmu n-nar tal-art. Għandna magħna lil Joswell Paris u lil Manuel Bellija. Ħanejdhom darba u mhux se nerġa' nerġa' nipprova ngħidhom għax l-ismijiet inbirek alla kif aħna Joswell merħba waqt il-programm tagħna. Mhux ħażin. Grazzi tal-li ġejtu l-post tan-nar tagħna. Pjaċir tagħna qed nieħdu gost induru hawnhekk magħkom għandkom ħafna xogħol tajjeb li wieħed irid jara wkoll. Hawn żamma tajba ħafna f'din il-kamra. Ejja, il-kamra hija waħda kbira biex iż-żomma titin-nies. Nazzarda ngħid hija waħda mill-kbar. Waħda mill-kbar. Inna diħlin mhux ħażin. Joswell inti tieħu dak li huwa nar tal-art u x'hekk. Eżatt, jiena ma' sħabi nieħdu ħsieb il-ħarqa tan-nar tal-art kemm f'tar-Rożarju, sena jew sena f'Santa Marija u li konna għal barra wkoll. Issa dak li allura taħarqu f'Santa Marija jkun differenti qed nassumi minn tar-Rożarju u x'hekk. Skont il-budget li jtuna ta' Santa Marija li jkunu jixtiequ huma. Ekku, kemm itukom taħarqu? Naħarqu eżatt. Umbagħad però l-ħarqa l-kbira tkun il-ħarqa kbira dejjem tkun lejlet tar-Rożarju. Irrid ngħid li l-festa tal-Madonna tar-Rożarju wkoll anke wkoll il-festi tal-Gudja huma sinonimi ħafna ma' dak li huwa ħruq tal-lob tan-nar tal-art kif insibuh aktar bħala ċikċifogu. Minn fejn bdiet din id-drawa li l-Gudja jiġbed ammont ta' nies hekk lejn in-nar tal-art? Jiena milli niftakar jiena qisu minn 1991 qabdu jidhru l-ewwel irdieden Universals, mbagħad ġejjin iktajjen ingranaġġi. Qisu minn 90s law li. U x-xogħol tiegħek allura fiex ikun jikkonsisti? Fimni aħna qegħdin grupp għandna wieħed li jkarga l-fontana hu biex tibqa' dejjem jgħid waħda. Mbagħad għandna sieħbi li jikkarga l-gass, jiena nimmorsjah. Mbagħad ninqasmu kollha fuq l-irdiden tagħna. Aħna wkoll kull min għandu reddina huwa liċenzjat ukoll ħalli ħadd ma jbagħti ħadd jagħmel tiegħu u min jibqa' lejla ħkan ninaqdu kollha f'daqqa
Ekku, ekku. Bħala Bħala tim tim wieħed. riżultat ta' tim wieħed. Ta' tim wieħed. Għanna djan siħbek l-għalien. Manuel, fakkarni l-kunjom. Belli. U għu għallin minn 4 affarijiet. Ma ftakarċ il-kunjom, mux kunjom sinonimu daqsek. Manuel, inti, xol tijek f'din il-kamra, tan-nar tal-artu kollu. Eżatt. Kif taddi l-festa, namlu jisu dak ix-xar innatfu hekk. Umbat namlu laqa tan-nar tal-art ħankunu nafu minn għandu interess li jerġa' jarma s-sena d-dieħla biex tkun taf kemm għandek bżonn brim u kargar ta' fontani. Umbat tibda ngħidu l-license biex jibda jiżninna u jħaltilna xi kuluri, tipprova tlaqqat il-kuluri kollha biex il-ħarqa tvarjaħħa. U kif nibdew nikkargaw il-gas u nimmursjawh u jkollna l-fontana lesta naqbdu nikkappuċċjawha. Kif jaqbad diħel iż-żmien naqbdu nwaħħlu l-gas u nikkumlikaw mal-frames. U hawnhekk hawn drawwa eżempju li kull festa toħroġ biċċa ġdida? Il-biċċa kbira mhux dejjem, imma l-biċċa kbira dejjem ikun hemm biċċtej ġodda. U qed nassumi li daw tippjantawhom tħażuhom fuq karta għaliex ma tistax. Eżatt, tibda from scratch. Taqbad Le, tibda from scratch u mbagħad ikollok programm tara naqaf kif u x'fatta taħdem il-biċċa tax-xogħol, parir ma ieħor u timxi minn hemm. Qabel nagħlaq magħkom intkom it-tnejn taħdmu n-nar tal-art u qed nassumi t-tnejn li intom taħarqu n-nar tal-art. Kif jiġi magħżul il-bniedem eżempju inti taħraq tiegħek u Ġoswa li ħaraq tiegħu u l-grupp li ħorek jew nkella. Il-biċċa kbira kull individwu kollu reddina jaħraq għax fil-verità dik il-frott tas-sena ħidma li taħraq xogħolok fl-aħħar. Ekku. U wkoll jekk naraw żgħażagħ żgħar interessati narawhom li resqillejna intom dik l-istartjatura intom reddina jaħarquha biex dik tkun kollox. Tkun kollox biex kif għamlu li fl-modi wkoll. Jiġifieri b'dak il-mument inti ġibduk law. Ġibduni, minn dejjem kienet ġofija imma mhux qed ngħidlek tal-ajru ma nħobbux nħobbu wkoll. Imma tal-art ħossa l-linja tiegħi. Allura Ġoswa anke wkoll Manuel intkom it-tnejn tkunu bil-lasta fidejkom u meta iddur dawra tajba ħalli għalikom biex flimkien mal-partitarji tagħkom tieħdu gost. Ekku. Ħadd gost nitkellem dak li huwa nar tal-art għaliex in-nar tal-art ukoll tkun iċ-ċirasa fuq il-kejk ta' dak li jkun lejlet il-festa għaliex lejlet il-festa huwa sinonimu jibda bl-ispettaklu tal-lob tal-ajru u mbagħad jagħlaq bl-ispettaklu ta' dak li huwa lob tan-nar tal-art. Minn hawnhekk inkomplu l-programm pirotekniċi. Waqt il-wieħed jitla u l-ħor jinżel qiegħed nirreferi għall-ajruplani. Hawnhekk għandna l-ħabib tagħna Christopher Farrugia li f'dal każ għadu kemm jitla minn ġolbir. Illa għaliex Christopher huwa inkarigat nistgħu ngħidu hekk mill-maintenance hawnhekk ta' dana il-post tan-nar u jagħti daqqatit kull fejn ikun hemm bżonn. Naħseb illi kull min għandu post tan-nar u jsibu nies bħal Christopher għandu jħossu fortunat għaliex jekk ma żommx il-post tan-nar tajjeb ċertament illi ma jkollokx moħħok mistrieħ li kollox qiegħed jaħdem sewwa fuq ir-rubini. Mela Christopher, kemm ilek tiġi hawn fuq inti? Se niġi xi sentejn. Ngħinhom għaluq ta' tappiet u hekk u maintenance u fejn ikun hemm bżonn. U x'waslek biex tiġi hawnhekk? Minn dejjem kont dilettant u dan u nar jogħġobni. Issa hawnhekk kif għadd għadek kemm tiela minn ġolbiex qed tagħmel bħalissa? Qed induruh naqra għax issa ġejja x-xita. U d-nduruh naqra biex iżomm. Jkollkom naqra riserva ta' ilma mhux ħażin. Għandkom il-kamra tan-nar miżmumma tajjeb nimmaġina tibjejda friska dejjem ma tonqos. Mhux jew waħda ejwa. Wara x-xogħol niġi jew u ħafna nies involuti. Mhux hekk. U fejn qobluni naħdem. U xi tfisser għalek il-Madonna tar-Rożarju? Ħafna. Tajjeb. Mela Krist, ħalli ma ntilfikx aħna nkomplu bil-programm tagħna, però issa ħanaraw naqra lil Kristu x'qed. In action kif jgħidu nieżel ġolbir biex ikompli bix-xogħol li qiegħed jagħmel hawnhekk. Ħalli f'idejk, jiena ħanoqgħod hawnhekk nittawallek ikun hemm bżonn xi daqqati tgħidli ħalli kemm jista' jkun ix-xogħol jimxi ħarir. U mela Christopher niżel ikompli tindif fil-bir tal-ħarba għaliex li kieku majtu l-sħabu ma kienx jitla minn hemm isfel u aħna xorta derinna li kellna nitkellmu miegħu għaliex ovvjament nies bħal dawn huma importanti ħafna.
Aħna wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor, ħadkom kif segwejtu hemmhekk filmati tal-purċissjoni sabiħa li kull l-ewwel ħadd Ottubru toħroġ fil-Gudja. Irrid ngħid li ħadna pjaċir għal darbora. Ħafna. Inti ħalli għalik il-Godjana laqgħuna ta' vera u llum. Ejva. Ifimni, kolli ngħidha meta tkun oġġett kompluta u sabiħa ngħidu li għandna mejda kon ċelebrata u solenni. Ekku, solennità. Sal-aħħar. Solennità kbira kellna llum. Għandna l-pizza u l-pastizzi u l-sandwiches u l-hops. Nistgħu ngħidu u l-birra, ġifieri. Brian, irridu nirringrazzjaw lis-Soċjetà Filarmonika La Stella, l-President tagħha, Michel Mifsud, flimkien mal-Kumitat kollu tiegħu tal-laqa sabiħa li tawna. Ekku. Laqawna mill-gazin, laqawna wkoll fil-Kamra tan-nar u allura rrid nirringrazzja lil Matthew li huwa licensee flimkien u mal-pirotekniċi kollha illi jaħdmu n-nar. Rajna wkoll ammont sabiħ ta' nies illi faqda waħda jaħdmu għal wieħed sabiex il-festa tal-Madonna ta' Rosario tkompli tikber. Jiena ma kellix dubju li dal-programm kien se joħroġ tajjeb, imma nista' ngħid li issa li wasalna fit-tmiemu ħajoħroġ programm u ħareġ programm prim illa għaliex ħadu ħsiebna, organizzaw kollox kif suppost, tellawna l-bnadar, nistgħu ngħidu hekk li ħadmu ħafna għalih dal-programm. Organizzazzjoni tajba. U sa ċertu punt jien għandi nista' ngħid ċertu ammirazzjoni lejn is-soċjetà wkoll għaliex nista' ngħid li kienu fdaw li anke li nikbilhom l-innu tal-Madonna tar-Rożarju li jindaq kemm fil-Knisja kif ukoll barra. Ġifieri nistgħu ngħidu hekk li kien pjaċir doppju wkoll li nieħdu semm u nagħmlu dal-programm. Ħobb id-doq mela inti ma' din. Iktar li minn doq iktar nikdbu. Ma somma, daqqajt il-qambina kif wasal. Ejwa. X'issa mela ta' Sagristan. Issa ġon doqqu. Issa fil-każ inti mur doqqajn ħanibqgħu hawnhekk. Nagħmlu hekk. X'nagħmlu ntemmu Brian? Intemmu. Naf illi minnaħa ta' Matthew rridu nirringrazzjaw ukoll li huwa il-licensee. Għalikom tal-li ġejtu żuruna hekk. Ara x'għandna kompluta ta' vera l-lum, Ejwa, jienet, inti kon ċelebrata. Ekku. B'apprezzament program televiziv pirotekniċi illum l-1 ta' Settembru 2020 fejn ġobkom iżżuru s-Soċjetà Filarmonika La Stella tal-Gudja. Aħna apprezzajna ferm, naħseb ħaqhom applaws daw is-senjuri stess u xejn. Ekku għax illum nistgħu ngħidu li ħammorru lejn id-dar, bżaqna mimlija u bidejna wkoll. Żgur, aħna ngħidlek, issa inti ta' kull ġimgħa sirt tmur id-dar bżaqqek mimlija. Ekku, jiena l-mara. M'għandekx il-burger. Ġifieri, ma tantx qed ibati. Żgur li rridu nirringrazzjaw lill-kru tekniku tagħna, grazzi lil Dilan Karwana talli għal ġimgħa oħra kien qiegħed magħna jiġri fil-kmamar tan-nar. Nirringrazzjaw minn hawnhekk qed jagħmel biċċa xogħol ta' fl-aħħar qed jidra. Fl-aħħar qed jidra. Grazzi wkoll il-Jeremy Gerada li qed jagħmel dak li huwa muntaġġ tajjeb ħafna li fl-aħħar mill-aħħar il-prodott li nagħmlu aħna jaqdu Jeremy bil-ħila tiegħu. Dejla serraħ rasek ħanħallulek xi ħaġa wkoll, ġifieri toqgħodx tinkwieta. Aħna minn ħadd ser intemmu hawnhekk il-programm pirotekniċi mill-ġdid mill-lokalità tal-Gudja għall-aħħar darba llum il-Gudja sabiex jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla. Però il-ġimgħa d-dieħla taqgħu mat-telespettaturi tagħna l-darba oħra. Nkunu qegħdin noqorbu sew issa lejn tmiem sabiex il-ġimgħa d-dieħla nwaslulkom programm ieħor pirotekniċi fid-djar tagħkom. Grazzi li segwejtuna, appuntament għal ġimgħa d-dieħla.